Jien dejjem kelli dik imera li jisma' jekk it-tifel mhux ħajtol jagħmel programm. Ħajjiġu jħabtuli u jgħidu li sibuh mejjed x'imkien. Imma mbagħad kelli rasi mistrieħa li kont naf fejn jiet mal-Caritas. Din hija Rita Zerafa, Rodrik li beda jieħu kull tip ta' droga minn meta kellu 16-il sena. Illu ħadd ikok ġib għada l-ispejt, ġib pimli. Nispementa, ma mbagħad jgħibitni problema u ħadik li kollox. Nistala tipajjem minn hemm dak iż-żagħżugħ l-żagħżugħ huwa li għati fuq l-ewwel darba ma disajfret il-fufaħħa għas insala kelli kontroll tagħha. Ma TVM News ir-raġel stqar li jiddispjaċih ta' sqaq li daħal fih u li weġġa lin-nies l-aktar eżiż għalih. Għażajt l-ommi u missi u l-familja tiegħi dak huwa l-ikbar depressi. L-intu ngħid li fallejt dakinhar meta ħadd l-ewwel bi karnival, naħdem għalih ħafna karnival, jinnejsa għalih karnival, ħadd l-ewwel u mhux nisselebra ma' sħabi. U ma flaħsi u misodda. Wara snin tamrar Rodrik illum qed jgħix ħajja feliċi anke bis-saħħa tal-programm ta' riabilitazzjoni tal-Caritas. Huwa gradwa mill-programm din is-sena stess. Klat kien għallajnu, niftakar nġita u fej kontet id-dan, ta' ma jien msitna mesaġa bħajġa id-dajratnix. U minn kien għalla u ma waqafnix xifiq. Memx xtejt fuqa għax il-qalb ikkun maqsuma. L-lum gburi bija, ħafna. Tmissu wiex id-droga, għax id-droga erda. Il-familja Zerafa se tinqat mal-komunità tal-Caritas għada s-sibt tal-maratona ta' ġbir ta' fondi li se tixxandar fuq l-istazzjonijiet lokali mill-11 ta' filgħodu l-qudiem.